Triq Burmarrat illum tinsab aktar sigura għal dawk kollha li jiffrekkwentawha dan wara li tlesta l-ewwel fażi ta' proġett minn Infrastruttura Malta b'investiment ta' 3 miljun u nofs euro f'din ir-rotta ewlenija bejn il-Mosta u Burmarrat. Proġett li l-mira ewlenija tiegħu hija li jtejjeb is-sigurtà f'din it-triq. Fil-fatt f'din it-triq twila 2 kilometri u nofs li hija sinonima ma' ħafna aċċidenti u ħabtiet serji tpoġġew crash barriers tal-konkos li huma ddiżinjati apposta biex inaqsu r-riski li vettura tinqaleb jew li jkollha ħabtiet frontali. Dwar dan One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Fredrik Azzopardi hekk kif spjega li dawn il-crash barriers jifilħu għall-impatt ta' xarabank li tiżen 13 tunnellata waqt li tkun qed tinstaq b'veloċità ta' 70 km fis-siegħa. L-ewwel nett se jkunu qegħdin jeliminaw dawk li ma' head-on collisions karozzi li ġej minn direzzjoni opposti għal se jkunu qegħdin jeliminaw dik il-problema. Imma aktar minn hekk anki bħala crash barriers meta tikkumparhom ma' crash barriers li mdorrin forsi anke bihom dawk tal-ħadid huma aktar siguri fejn naqsu l-fatalitajiet u anke l-inċidenti jekk hemm inċident il-konsegwenzi jkunu ferm inqas. Dawn jikkumplementaw ukoll il-kisib materjal ta' frizzjoni għolja f'partijiet differenti ta' din ir-rotta biex ikompli jnaqqas ir-riskji tal-iskidjar u bekk it-triq tkun aktar sigura anke għal vetturi kbar. Infrastruttura Malta għamlet ukoll testijiet flimkien mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u d-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei bl-użu ta' vetturi attivi tan-nar biex bekk jikkonfermaw li l-karreġġata eżistenti hija wiesa biżżejjed biex takkomoda żewġ vetturi attivi tan-nar ħdejn xulxin. Fit-tieni fażi, meta jiġi konkluż il-proċess għal ħruġ tal-permess neċessarju mill-awtoritajiet rispettivi, l-Aġenzija se tibni wkoll roundabout oħra ġdida f'Salib it-Toroq ma' triq is-Sardin. Din ir-roundabout se sservi bħala miżura oħra għat-trażin fis-sewqan meta toqrob lejn iż-żona residenzjali ta' Burmarrat filwaqt li tkompli ttejjeb l-aċċess lir-residenti f'din il-parti tal-lokalità. Dan filwaqt li l-entità governattiva iffurmat ukoll roundabout ġdida għal konnessjonijiet aktar siguri ma' triq tal-Ħmieri u triq Għajn Riħana biex tiffaċilita l-aċċess b'mod aktar sigur anke lejn inħawi rurali fil-viċin. Intant Azzopardi tkellem ukoll dwar allegazzjonijiet fuq il-ġibja ma' ġenb it-triq u li tintuża mill-bdiewa tal-inħawi. Spjega kif din mhux se tiġġarraf hekk kif saħansitra l-awtorità tal-ippjanar ippreżentat pjanti ġodda sabiex din tkun tista' tintuża għat-tisqija tal-għelieqi. Filwaqt li fil-bidu konna ser nkunu qed nintervjenu u titneħħa din il-ġibja wara li anke ddiskutejna mal-bdiewa u mal-residenti tal-akwati ġie deċiż u nbidlu l-pjanti u għaldaqstant mhux se tkun qiegħda titneħħa u se tibqa' tintuża anke wara li jitlesta l-proġett.